qed nuru kif isiru l-affarijiet bis-serjetà. Waqt li ħaddieħor ipaċċpaċ aħna inwettqu differenza u ndaħlu trasparenza bil-fatti. Dawn il-kummenti tal-Ministru għall-Ġustizzja u kandidat għal deputat mexxej tal-Partit Laburista Owen Bonnici fi stqarrija, fejn sostna li l-Partit Laburista għal darb'oħra qed juri differenza minn partiti oħra għaliex mhux biss daħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti hekk kif tela fil-Gvern imma minnu fih mar jirreġistra biex ikun konformi. Sostna li kellha tkun il-bidla fil-Gvern biex saru liġijiet li jżidu l-kontabilità bħal tneħħija tal-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni mill-politiċi, il-Whistleblower Act u l-finanzjament tal-partiti biex iċ-ċittadin iserraħ moħħu li l-operat tal-partiti huwa skrutinizzat u l-ebda abbuż mhu aċċettat. Tenna li l-Partit Laburista jagħmel id-differenza bil-fatti u se jkompli jaħdem biex f'pajjiżna ikun hawn iktar serjetà u iktar trasparenza fil-mod ta' kif isiru l-affarijiet. Mbagħad għandna Partit Nazzjonalista li fl-ewwel attentat mesaħ saqaħ fl-ispirtu tal-liġi u prova jwarrab dak kollu li qed tipprova tagħmel din il-leġiżlazzjoni l-ġdida billi jagħmel skema ta' ċedoli li qed tiżra dak li propju trid tiġġieled din il-liġi. U allura l-poplu qudiemu għandu din l-għażla bejn partit li jrid trasparenza u partit ieħor li jpaċpaċ biss dwarha.